Il-prodott gross domestiku ta' pajjiżna fl-2025 laħaq iċ-ċifra ta' 24.6 biljun euro. Dan hu xejn inqas minn 10 biljun euro iżjed mill-livell tal-ġid nazzjonali li kien irreġistrat fl-2019 qabel bdiet il-pandemija. Minn barrek jirriżulta li l-ekonomija Maltija llum iżjed minn 3 darbiet akbar minn kif kienet fl-2012, l-aħħar sena sħiħa ta' Gvern Nazzjonalista. Statistika tal-NSO ippubblikata l-ħamis uriet li s-sena l-oħra l-ekonomija Maltija kibret b'4%, rata akbar minn dak imbassar mill-esperti ta' istituzzjonijiet ewlenin bħal Bank Ċentrali ta' Malta u l-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF. Ir-rata ta' tkabbir wkoll aqwa minn dik osservata fil-bqija taż-żona euro li hija 3 darbiet inqas. Fost l-oħrajn, ir-rata Maltija hi 7 darbiet iżjed minn dik tal-Italja u 10 darbiet fuq dik tal-Ġermanja, meqjusa bħala l-mutur ekonomiku Ewropew. Dwar dan ikkummenta wkoll il-Prim Ministru Robert Abela fuq il-midja soċjali fejn tenna li l-qawwa tal-ekonomija Maltija il aħjar bażi biex titnieda l-prosperità l-ġdida nazzjonali. U dan b'referenza ċara għal fatt li l-ġimgħa se titnieda l-Viżjoni Malta 2050. L-ixprun ta' tkabbir ekonomiku f'pajjiżna baqgħet id-domanda domestika. Kważi nofsu kien dovut għal konsum akbar mill-familji li wkoll jirrifletti l-fatt li l-ħaddiema lokali rreġistraw l-ogħla ammont ta' dħul fl-istorja. Fil-fatt, id-dħul tal-ħaddiema f'pajjiżna fil-2025 laħaq rekord ta' 10.5 biljun euro li hu 8% akbar mill-2024. Parti sew huwa attribwit għal ftehim kollettiv ġdid tal-impjegati fis-servizz pubbliku. Anke l-bilanċ tal-pagamenti internazzjonali ta' pajjiżna tjieb fl-2025, hekk kif kien hemm żieda fl-esportazzjoni ta' kważi 1.1 biljun euro. Dan seħħ minkejja sitwazzjoni internazzjonali fejn ir-ritmu ekonomiku globali naqas waqt li ddaħlu tariffi imposti mill-Gvern Amerikan. Minkejja dan, in-negozji f'Malta differenti minn dawk ta' pajjiżi oħrajn qed jibqgħu kompetittivi, mhux l-inqasax fl-aħħar snin ma tebbewx bil-piżijiet esaġerati tal-enerġija, waqt li l-Gvern mhuwiex jimponi taxxi ġodda bħal oħrajn li rikorrew għall-awsterità. Anzi l-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela saħansitra naqqas il-pis tat-taxxi għal ħaddiema kollha. Minn din is-sena, il-pis tnaqqas mill-ġdid tal-ġenituri li jaħdmu. Kważi terz ta' tkabbir ekonomiku li seħħ is-sena l-oħra kien dovut għas-settur diġitali, waqt li kien hemm titjib ukoll fl-attività tas-servizzi professjonali u amministrattivi flimkien ma' dawk finanzjarji. Kien hemm kontribut qawwi ħafna wkoll mis-settur tal-lukandi u ristoranti, frotti t-tisħiħ fit-turiżmu u s-settur tal-ħwienet.